Matul is-sena li għaddiet l-Awtorità tad-Djar nefqet total ta' 35,000 euro fuq festini, rigali u attivitajiet soċjali, fosthom fuq parti tal-miliet illi għalih tajru l-eluf. Rapport li sar mill-Awditur Ġenerali kixef kif din in-nefqa kisret ir-regolamenti tal-Awtorità dwar l-infiq pubbliku. In-nefqa inkludiet spiża ta' xejn inqas minn 10,000 euro għal parti tal-miliet illi sar f'Diċembru tas-sena li għaddiet, b'2000 minnhom intefqu fuq mużika u 200 euro f'dekorazzjonijiet. Għal dan il-parti tal-miliet kienu preżenti 180 ħaddiem. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika ċanfar l-Awtorità tad-Djar minħabba li suppost dawn il-fondi jintużaw b'mod effiċjenti filwaqt li m'għandhomx isiru spejjeż żejda. Minn barra l-festin tal-miliet il-Housing Authority nefqet 25,000 euro fuq ikel u xorb għall-istaff, fjuri, rigali tat-tiġijiet kif ukoll hampers tal-miliet għall-membri tal-bord tal-Awtorità. Fit-tweġiba li l-Awditur Ġenerali l-Awtorità qalet li minn din is-sena il-festin tal-miliet għall-istaff se jkun parti mill-ispejjeż tagħha. Intant l-istess Awditur Ġenerali jindika li l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni f'Diċembru tal-2021 nefqet total ta' 2,100 euro f'hampers u rigali għall-istaff u l-stakeholders. Bl-istess Awtorità nefqet kważi 9,000 euro oħra għax-xiri tal-ilma tax-xorb minn supermarket lokali. Tant l-Awditur wissa li għandha tiġi konsidrata soluzzjoni alternattiva għal provvista tal-ilma tax-xorb.